Zvelat kif l-ex konsillier laburista Desmond Zammit Marmara kemm il-darba kien offrut flus bħala tixħim iżda hu dejjem irrifjuta. Dan iddikjara hu stess f'artiklu pubblikat mill-ġurnal Politico fejn l-ex konsillier tal-Labor li fl-aħħar snin sar wieħed mill-kritiċi tal-Partit Laburista għalli hu għat maħa flus mit-tixħim. Il-ġurnal Politico zvela wkoll kif Zammit Marmara innota it-trend li fis-settur pubbliku jiżdiedu ċertu budgets b'mod qarriqi, sempliċement biex isir frodi. Din hija akkuża serja ġejja minn persuna li kien propju fil-qalba tal-Labor. Dan l-artiklu tal-Politico kienet jiffoka fuq kif Joseph Muscat flimkien ma' 33 uffiċjal ieħor qed jiġu akkużati bi frodi fil-qorti brabta mad-dil ta' 3 sptarijiet. Bil-ġurnal jispjega wkoll kif il-prosperità fil-pajjiż waslet ukoll l-element negattivi fosthom ħbiberija żejda bejn negozjanti u politiċi. Min-naħa tiegħu Desmond Zammit Marmara ilu żmien jitkellem apertament u jispjega kif ħafna nies qed tinkwithom il-korruzzjoni fil-ħajja pubblika, in-nuqqas ta' governanza tajba, ir-rimi min-naħa tal-Gvern Laburista tal-prinċipji tal-meritokrazija, in-nuqqas ta' trasparenza fl-operat tal-Gvern kif ukoll id-djufija tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Dan fil-waqt li l-Gvern Laburista tikompli jitmexxa mill-estremisti li ħatfu kompletament l-establishment li qed jikkontrolla Kastilja.